Mill-2015 sa issa l-Pulizija rċivit kważi 90 rapporti ta' stupru fuq nisa minn tfajliet sa' anzjani. Dan ġie żvelat mill-Ispettur John Busuttil mit-taqsima ta' kontra l-vizzi. Mawa News, l-Ispettur semma kif bl-emendi l-ġodda fil-liġi. Id-definizzjoni ta' stupru ħadet xejra differenti minn kif kienet qabel. Issa bl-emendi l-ġodda li kellna, stupru jista' jfisser ukoll kwalunkwe ħaġa li inti tipprova iddaħħal fil-parti privata ta' mara u anka fil-ħalq. Ġifieri meta ngħidu kwalunkwe ħaġa mhux biss l-organu sesswali imma anka affarijiet oħrajn. Dan dejjem qed ngħidu meta ma jkunx hemm il-konsens. Dawn emendi l-ġodda l-Pulizija qed tiltaqa' ma' aktar każijiet ta' stupru li mhux neċessarjament jinvolvu l-kuntatt ta' żewġ organi sesswali. Sibna affarijiet strambi wkoll kellna anka min prova idaħħal bozza fil-parti tal-mara tiegħu. Kien hemm ftit affarijiet strambi ġifier tintaqa' ma' kollox. Bejn l-2015 u l-2019 jidher li l-każijiet ta' stupru ma jaqbżux 30 fis-sena. Ir-rapporti li daħlu għand il-Pulizija fl-aħħar snin jinkludu lokalitajiet minn Malta kollha. Madankollu l-aktar postijiet sinonimi ma' dan ir-reat huma San Pawl il-Baħar u San Ġiljan brata ta' 4 każi. Bir-rapporti saru kemm minn Maltin kif ukoll minn barranin. L-Ispettur Busuttil semma kif ir-rapporti ta' stupru jvarjaw skont il-każ. Jista' jkun irċevu rapport għax tiġi persuna diretta hawnhekk, jista' jkun irċevu rapport għax tmur persuna l-assa u ġieli wkoll ikun hemm il-każ fejn persuna tmur l-isptar. Mhux kulħadd iħossu komdu li jitkellem mill-ewwel ma' pulizija, allura ġieli jkollna każijiet li jiġu referuti wkoll minn l-appoġġ. Jekk immorru l-isptar mbagħad jinformawna eventwalment bil-każ u ġieli jiġu hawnhekk. Li jiġri jiskatta mekkaniżmu dak li jgħidulu Sexual Assault Response Team. Dan il-mekkaniżmu li jiġri jkun hemm involut social worker, jkun hemm involut gynecologist u xi ħadd mill-korp tal-pulizija. Ġieli nkunu aħna, ġieli nkunu tad-distrett u ġieli nkunu flimkien. Li jiġri issir inkjesta fejn jittieħdu s-samples li jkun hemm bżonn neċessarji. Każijiet ta' stupru mhux neċessarjament isir minn persuni barranin jew minn membri tal-familja, iżda jista' jseħħ ukoll fi żwieġ. Brabta ma' dan, l-Ispettur Busuttil semma kif il-Pulizija rari tirċievi rapporti dwar dan minħabba nuqqas ta' għarfien. Kellna każijiet ta' stupru matrimonjali, iva ma kenniex kwantitajiet kbar. Jiena nemmen illi hemm minnhom daw il-każijiet illi ħafna nies ma jirrapportawx minħabba li jaħsbu li huwa normali. Il-mara taħseb illi mhuwiex stupru għax huwa raġel tagħha u r-raġel xi kultant jaħseb illi mhuwiex stupru għax qisu għandu dritt fuq il-mara palli kieku kienet oġġett. Minkejja rapporti li jidħlu għand il-Pulizija b'rabta ma' dan ir-reat li dwaru jittieħdu passi serji, mhux l-ewwel darba li saru rapporti folot għal diversi raġunijiet fosthom separazzjoni f'każ ta' rapport ta' stupru matrimonjali. Bil-Pulizija minnu fih tressaq il-qorti lil min ikun wettaq dan ir-reat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.